Illum se nitkellem fuq suġġett personalment jibes għali anke biex nipprepara s-suġġett f'ħinijiet minnhom kont nagħlaq il-kompjuter u nitlaq lem għax ma kontx niflaħ waqt li qed nippreparah emnuni. L-abort huwa l-qtil intenzjonat tal-fetu. Il-fetu huwa t-tarbija qabel ma titwieled. L-abort mela huwa qtil ta' tarbija qabel ma titwieled f'ġuf omma. Aħna bħala nsara nemmnu li aħna l-bnedmin maħluqin fuq ġbija tiegħu. L-ewwel paġni tal-Iskrittura naqraw li Alla ħalaq il-bniedem fuq ġbija tiegħu. Fuq ġbija tal-Alla ħalqu raġel u mara ħalaqhom. Raġel jew mara inti ġġor fik ġbija tal-Alla. Differenti għal kollox mill-annimali, mill-pjanti, mill-bqijas tal-ħolqien revoljus tal-Alla, aħna għandna dinjità u valur partikolari. Għax aħna nġorru ġbija tal-Alla. Meta nħares lejkom bid-diversità kollha nara riflessjoni ta' Alla fikom. U dan huwa importanti. U la darba intom iġġorru fuqkom ġbija tal-Alla, il-mod kif nitratta jien magħkom huwa l-istess kif jien nitratta ma' Alla. Jekk inħobbkom inkun inħobb lil Alla li fuq ġbija tiegħu intom maħluqin. Jekk nobodkom inkun qiegħed nobod lil Alla li fuq ġbija tiegħu intom maħluqin. Jekk jien nipprova nagħmlilkom il-ħsara jew noqtolkom inkun qed nagħmel affront lil Alla li ġbija tiegħu hija printjata fil-personalità tagħkom. San Ġwan jgħid jekk wieħed ma jħobbx lil ħuh li jarah, kif jista' jħobb lil Alla li ma jaraħx? Aħna qegħdin ma' xulxin hawnhekk biex ikollna l-opportunità inħobbu lil Alla li ma naraħx. Għax meta qegħdin nagħmlu l-ġid lil xulxin, aħna qegħdin nagħmlu unur lil Alla li fi ġbija tiegħu aħna konna maħluqin. Żewġ kmandamenti tagħna, anzi wieħed tagħna, l-imħabba lejn Alla, dak huwa li jrid minna Alla. U t-tieni għalilna Ġesu bħalu l-imħabba wkoll, l-imħabba lejn il-proxmu tagħna. U mhumiex żewġ kmandamenti, huma kmandament wieħed, għax meta qegħdin inħobbu lil xulxin, aħna qegħdin inħobbu lil Alla li ħalaqna u li għamilna fi ġbija tiegħu. Ngħidu ftit statistika fuq l-abort. Kemm isir abort? Mod konservattiv l-inqas 40 miljun abort kull sena fid-dinja. Kull minuta li tgħaddi qegħdin jinqatlu 75 tarbija fil-ġuf tal-mama tagħha. Jekk isir accident jaqa' ajruplan u jmutu 75 ruħ, inġibuhom fuq l-aħbarijiet le? Ma dawn it-tfal qegħdin jinqatlu fis-satra tal-lejl ġo klinika mod sterili, ħadd ma jarhom imma jiġu mormija bħalma aħna narmu żibel. 75 tarbija kull minuta l-aħwa, kull minuta. Fl-Ewropa, fl-Amerika, f'ħafna pajjiżi fid-dinja, mara minn kull 3 xi darba jew oħra tkun wettqet abort f'ħajjitha. U tqala minn kull 4 mill-inqas tintemm f'abort. Għalhekk għamil dak l-istampi ta' 3 tfal ħajjin, ir-raba' wieħed qatt ma kellu ċans jara d-dawl tax-xemx. Għaliex isir l-abort? Min jippromovi l-abort dejjem isemmu is-saħħa tal-om, għax il-ħajja tal-om hija f'periklu. U kultant isir l-abort minħabba fekk. Nitkellmu fuq din aktar tard. Jew għaliex it-tfajla ġiet stuprata u ma trix tarbija li ma xtaqitx. Imma dawn huma l-eċċezzjonijiet tal-eċċezzjonijiet ta' inqas minn 1% tal-abort isiru biex tiġi salvata l-ħajja tal-om. 1% jsiru għaliex ikun hemm problema fit-tarbija. Għax mill-ultrasound mit-testijiet tad-dem jindunaw li ġej xi problema, xi handicap, u allura jagħmlu abort lit-tarbija biex qatt ma titwieled.
ħafna inqas minn 1% l-abort isir minħabba li t-tfajla kienet stuprata. Il-parti kbira, iktar minn 95, jena sejjaħtilhom għal konvenjenza. U r-raġunijiet li jagħtu huma għax it-tarbija jekk tiġi bħalissa fil-ħajja ta' dik il-mara tfixkilha fl-istudju li qed tagħmel għax għadha l-iskola dal-università jew tfixkilha fil-karriera. Ma tibqax tagħmel progress fil-karriera m'għandix it-tfajla tiġi qisha xi ħaġa li it-tarbija tiġi qisha xi ħaġa li qiegħda tfixkilha. Jew inkella kwistjoni ta' finanzi għandna żewġ titfal, konna tifel ieħor ħajkun pis fuq il-familja allura ħalli ma jiġix fid-dinja. Jew inkellax il-mara ma tix tkun single għax mhix qiegħda f'relazzjoni, mhix qiegħda miż-żewġa jew f'relazzjoni stabbli u allura ma tridx it-tarbija. Dawn huma raġunijiet vera għalfejn in-nisa iwettqu l-abort. Jekk forsi li tinżid xi ħaġa oħra li ma tidirx fl-istatistika, naħseb tajjeb ngħid li l-abort isir għaliex m'hemmx biża' Alla. Għax kieku hemm il-biża' Alla f'ħajtek ma tmux toqtol it-tarbija li hu nisseġa ġo fik. Kif isir l-abort? B'żewġ modi, mod surgical, b'operazzjoni ġifieri, jew permezz mediku, permezz ta' mediċini. Fuq għandek l-operazzjoni li ssir f'kull parti ta' tqala, ġifieri kemm fl-ewwel 3 xhur, tielet 3 xhur, fl-Amerika anke kważi immedjatament qabel ma titwieled it-tarbija. L-aktar metodu komuni huwa l-vacuum aspiration li bażikament jiddaħħal tubu tgħidulu canula minn ġo cervix, minn ġalon tal-utru li jkun imqabbad ma' suction apparatus li jiġbed, iqabbad il-magna u jiġbed u jqatta' biċċiet il-fetu, l-embryo u l-bqija tal-placenta u l-bqija. Imbagħad idaħħal kuret u jnaddaf fl-utru biex kikun hemm xi biċċiet, skużawni, kikun hemm xi biċċiet ineħħihom. It-tieni metodu huwa l-mediċina, bażikament dawk huma l-pilloli kollha li għandek bżonn. L-ewwel pillola hija antiprogestogen illi traqqa il-lining tal-utru u allura t-tarbija ma jkollux iktar minn fejn tieħu n-nutrient. Tablis l-oħrajn poġġihom taħt il-sienek u jġalu illi l-utru jikkontrattja u joħroġ il-barra it-tarbija bil-bqija tal-placenta. Hemmhekk għamilt tikka ħamra biex nuri li ħanuri stampa ta' baby aborted. Ġifieri ma jri xi ħares, skużawni l-ewwel deret biżbal tħarsux. Però dan huwa riżultat ta' abort. Dak huwa s-suba ta' xi ħadd li qegħdin taraw l-abjad le, is-saba ta' xi ħadd. Ġifieri immaġinaw kemm iżejra t-tarbija. Però anke f'dak iċ-ċokon tista' tara l-għadam tal-idejn bida jifforma, naħa l-oħra ġisem qattaf biċtejn il-parti tisfel tal-ġisem is-saqajn u t-tarbija kienet se tkun tifel. Imma dak it-tifel qatt muħa jgħix. Ejja nitkellmu ftit minn żewġ aspetti fuq l-abort u fuq it-trobbija, ċoħe kif tiżviluppa tarbija fil-ġuf tal-om. L-ewwel mill-aspett xjentifiku, imbagħad mill-aspett bibliku. Nibdew bix-xjenza u r-raġuni. Tony, darbek kontider inti. U anke inti Josef ta' biex inbilqed titħaq. Dik hija l-ovum. Il-bajda ġifieri tal-om. U l-sperms tal-lieqa minn jilħaq l-ewwel u min jilħaq l-ewwel u jidħol ġewwa jirbaħ. Timmaġina jien kien lura fiż-żmien iżgħar twelidt fil-ġuf tommi, imma anke dak titmur 9 xhur lura u l-ewwel eżistenza tiegħi fiżika hija dak il-bajda fertilizzata, ż-zygote. Hekk bdejna l-ħajja jiena intom. Jiena t-tifel ta' missieri, it-tifel ta' ommi, le? Missieri kontribwixxa l-isperm, ommi kontribwixxiet il-bajda ma' u din flimkien għamlu persuna ġdida
li la hija ommi laqqas huwa missieri huwa xi ħaġa ġdid, huwa persuna ġdida, dak huwa jien. U ġa dik in-naqra ta' bajda jew zygote aħjar, għalkemm ma tidirx blajnejn jien żgur ma naraħiex forsi li tikollok vista super tajba biex tara tikka, mikroskopju tara. Fija l-informazzjoni kollha biex tiżviluppa u jiżviluppaw il-muskoli u l-moħħ u ċ-ċelloli tad-demm u l-qalb u l-fwiet u l-kliwi u l-immune system u kull parti oħra ta' ġisimna l-informazzjoni qiegħda miġbura kollha hemmhekk. Kif kollok titraduċija f'kitba u tagħmilha f'kotba, kemm taħsbu li trid ktieb wieħed ta' informazzjoni? Forsi 2, forsi 3 volumi? Le ta' 500 volum ta' kotba trid. Għara kemm trid tipprintja Joseph kieku. 500 ktieb ta' informazzjoni miġburin ġo dik il-ħaġa, ġo dik it-tikka li fiha l-informazzjoni kollha. U xi ħadd jgħidlek u iva mhux ċellola qed toqtol u jien ngħid m'intix tara x'fiha dik iċ-ċellola. M'intix tara kemm hija xi ħaġa meraviljuża li f'dik it-tikka Alla poġġa l-informazzjoni kollha biex minnha jiżviluppa tarbija u joħroġ bniedem. Il-kotba tal-embryology mediċi dawn, ġifieri mhumiex Kristjani, dan huwa fatt magħruf fix-xjenza li l-ħajja umana individwali tibda mal-fertilizzazzjoni. Human development begins at fertilization, the process during which a male gamete or sperm unites with a female gamete or oocyte, ovum, to form a single cell called a zygote. This highly specialized totipotent cell marked the beginning of each of us as a unique individual. Meta bdejtin fiżikament? Bħala zygote mal-fertilizzazzjoni. A zygote is the beginning of a new human being. It's that simple. Min irid ix-xjenza, min irid joqgħod fuq ix-xjenza, m'għandu l-ebda dubju meta tibda l-ħajja individwali ta' persuna. L-ħajja individwali tibda mal-fertilizzazzjoni, tibda bħala ċellola waħda li aħna ngħidula zygote. Però dik iċ-ċellola waħda fi ftit ħin tinqasam fit-tnejn, minn 2 tiġi 4, minn 4 tiġi 8, minn 8 16, 32, 64, etc. u tibda tikber bil-mod il-mod. U f'daqqa waħda għandek ballun żgħir ta' ċelloli żgħar, jgħidula blastocyst, li jagħmel il-vjaġġ twil għalih minn ħdejn l-ovary ġo dak it-tubu fl-fallopian tube sakemm jinżel fl-utru u hemmhekk jeħel mal-endometrium ġewwa l-utru u jibda l-iżvilupp bħala embryo. Fil-mediċina nużaw ħafna kliem tekniċi, embryo huwa it-tarbija fl-ewwel stadji tal-iżvilupp tagħha. Wara xahrejn, meta jkunu żviluppaw l-organi kollha, nibdew nsejħula fetus sakemm titwieled. Meta titwieled ngħidula neonate, wara ftit ngħidulu infant, wara ftit ngħidulu toddler, etc. Però ta' 10 ġimgħat ta' tqala, jiġifieri it-tarbija hawnhekk għandha 8 ġimgħat, għax it-tqala il-fertilizzazzjoni ssir ġeneralment ġimgħatejn wara l-aħħar period. Imma x'inhu? It-tarbija għandha 8 ġimgħat. 10 ġimgħat ta' tqala. Tiżen 4 grammi. Taf kemm huma 4 grammi daqs kuċċarina zokkor? Tikka hekk. Twil 3 centimeters, daqshekk. Però l-qalb diġà jedem u qiegħda tħabbat u tiċċirkola d-demm. L-organi kollha huma formati, il-fwiet, il-kliwi, il-pulmun, il-moħħ, ovvjament fadlilhom xi żviluppaw, imma kollha hemm qegħdin fil-bidu tagħhom. Diġà għandu l-fingerprint. Diġà għandu l-fingerprint. U diġà jibla il-fluid li jkun ġo fih. U sejjer jagħti u jikkikja saqajh. Attiv. Avolja daqsfelu. Għażil 10 ġimgħat għax dan huwa żmien more or less li ħafna drabi jsir l-abort. Meta qegħdin jagħmlu l-abort ikunu qegħdin joqtlu tarbija bħal dik. Il-istampa għamilta biex nuru li aħna il-ħajja tagħna mill-bidu sa tmiem tagħha tinbidel. Urini stampa ta' bniedem, nista' nurik stampa ta' tarbija. Nista' nurik stampa ta' ġuvni, nista' nurik stampa ta' xi ħadd xieħ ma ħansemmi l-ħadd.
differenti l-bixra ta' xulxin. Imma kollha bnedmin. U inti li int adult m'intix aktar bniedem minn tarbija. U tarbija mhix aktar bniedem minn tarbija li għadha ma twildiċ. U tarbija li għadha ma twildiċ mhix iktar bniedem minn zygote. Huwa proċess kontinwu, huma stadji differenti ta' ħajja waħda, il-ħajja umana. Tarfuhom lil dawn għalikom ma jfissru xejn, għalli jfissru ħafna. Dak huma l-ewwel ritratti ta' tfal tiegħi. Ma għastara fejn huma. Niftakar l-ewwel darba li rajt l-ewwel tifel tiegħi lil John, tiftakar ġower, hija tem jagħti bideħek fuq il-plasenta. Beda jinkwetani minn kien għadu twil, għetlu John ħallija dik għax dik minna qed tieħu l-oxygen, sejjeħ jagħti fuqha hekk. Meta rajt l-Elizabeth l-ewwel kien hemm amniotic band, jiġifieri qisha ħajta minn fuq s'isfel, qisha ħabel hekk tidher. U Betty qiegħda ma' hekk magħha. L-tfal tagħna ġew hemm bdejna nħobbuhom ferm qabel ma rajdnihom l-ewwel darba, ferm qabel ħadu l-ewwel nifs. Ħabbejnihom mill-mument li fuq dik il-pregnancy test tara li hija pożittiva. Ħabbejnihom minn dak iż-żmien għax kienu diġà tfal tagħna anke qabel twildu. Għadda żmien u nbidlu ritratti ġew aktar ċari. Mhux hekk? Imma dan li qegħdin taraw f'din l-istampa u ta' qabel huma l-istess tliet it-tfal tiegħi u ta' John, Elizabeth u Mary. Xi tajt l-iskrittura fuq dan kollu? L-għonet huwa ċar fl-iskrittura li huwa projbit li aħna noqtlu lil xulxin, jew nagħmlu ħsara lil ħajja ta' xulxin. U qed mill-10 mandamenti huwa ċar kristall la toqtolx. L-istess ktieb tal-Esodu jgħidilna toqtolx lil minu bla ħtija. Ktieb ta' Ġenesi naqraw kull min ixerret id-demm il-bniedem, mill-bniedem demmu jixxerret. Għalfejn? Għalfejn min joqtol il xi ħadd ħaqqu jmut? Għax fi xbija Alla għamel il-bniedem. Għax mit inti qtilt bniedem, int qed tagħmel affront kontra Alla li ħalaq dak il-bniedem u li fi xbija tiegħu ħalqu. Bħalli kieku Marija tara xi ħadd jaqbad ritratt talik u jobżoqlu. Inti ma tgħidx qiegħed jobżoq lejn biċċa karta, inti tgħid qed jinsulta lir-raġel tiegħi. U Alla meta jara xi ħadd qed joqtol bniedem ieħor, Alla joħodha personali, għax inti qed tobżoq qed tagħmel affront kontra Alla li fi xbija tiegħu dak il-bniedem kien maħluq. U inċidentalment dan ma joġbis għal Adam u Eva li Alla ħarqhom direttament, imma għal kull bniedem, inkluż dan il-bniedem li qed jitkellem fuqu li ġie maqtub. Kull bniedem hu minnu u maħluq fi xbija ta' Alla. Għax fi xbija ta' Alla għamel il-bniedem. Int kull bniedem ieħor huwa magħmul minn Alla fi xbija tiegħu. Joqgħod il-mulej idejn li jxerdu demm bla ħtija. Jekk hawn xi ħadd fid-dinja li huwa innoċenti li m'għandu l-ebda ħtija li ma ħaqqux li jkun maqtul, għajduli intom hija tarbija f'ġuf omma. Int sawwartni jgħid is-salmistna. Inti sawwart li ġewwieni. Int insiċtni f'ġuf ommi, infaħrek, għax tal-biża u tal-għaġeb jien magħmul, tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek u dan ruħi tafu. Tajjeb. Aħna nistgħu ngħidu, nistgħu niddiskrivu fil-bioloġija x'ikun qed jiġri fiż-zygote u fl-embryo u l-iżvilupp qabel twieled it-tarbija. Ma bħala nsara nemmnu illi wara dan kollu hemm lit tal-provvidenza t'Alla. Jien ħalaqni Alla. Lil Alla ngħidlu inti sawwartni. U l-vers li qrajna ftit qabel nista' ngħidlu inti sawwartni fi xbija tiegħek.
Luqa kapitlu 1 naqraw l-anġlu qed ikellem lil Marja ara Elizabeth qaribtek hi wkoll tqila biben fix-xuħita u dan hu 6 xahar li dik li kienu jgħidula ħawlija li kienet infertile. Issa hija pregnant, għandha 6 xhur pregnancy. U x'relazzjoni hemm bejn dik il-ħajja li hemm ġoġufa u din il-mara Elizabeth? X'jiġi minnha huwa l-liben tagħha. Nota x'qalla l-anġlu. Hi wkoll tqila biben. Lil dik it-tarbija ġo fiha Elizabeth tista' sejjaħlu ibni. Avolja għadu ma twilidx, diġà hemm relazzjoni personali bejn l-om u l-iben tagħha. Avolja għadu ma twilidx. L-iskrittura ċarament tqis it-tarbija qabel ma titwieled diġà persuna li għandha relazzjoni ma' omma u ma' missiera. Sabiħ ukoll kif l-iskrittura tuża l-istess kelma għal tarbija meta titwieled, wara li titwieled u tarbija qabel it-twelid. M'hemm distinzjoni ta' xejn. Pereżempju f'Luqa naqraw illi ġara meta Elizabeth semet it-tislima ta' Marja illi it-tarbija f'ġufa qabżet. U Elizabeth imtliet bl-Ispiritu Santu. Għaxara, hekk kif il-leħen ta' taslima tiegħek ġie f'widnejja, it-tarbija qabżet f'ġufi bil-ferħ. Dan huwa Ġwanni, Ġwanni l-Ammidi, Ġwanni l-Battista. Darbtejn l-iskrittura qabel ma twieled l-iskrittura issejjaħlu tarbija. L-istess kelma, l-istess awtur Luqa juża biex jiddeskrivi lil Ġesu bħala tarbija wara li twieled. Dan ikun helm għalikom intom issibu t-tarbija mfisqija minn duda f'maxtura. Qed jitkellem għal Ġesu wara li twieled fil-miliet poġġitu fil-maxtura ommu u ġew blaġla u sabu l-Marija u Ġusepp u t-tarbija minn duda f'maxtura. X'inhu l-punt tiegħi? Qabel it-twelid, wara twelid, tarbija hija tarbija. Okay? Fil-qosor. Dawk il-5 punti. 1. Alla jipprojbixxi l-qtil ta' bniedem bla ħtija. 2. Alla jagħmel il-bniedem fis-satra tal-ġuf fix-xbija tiegħu. 3. Il-Bibja ssejjaħ u tqis il-fetu bħala tarbija l-istess bħal tarbija wara li titwieled. U qabel it-twelid tat-tarbija hi diġà iben jew bint il-ġenituri tagħha. Konklużjoni, l-abort huwa l-qtil ta' bniedem innoċenti. That's it. Dak huwa l-abort, skont l-iskrittura. Huwa l-qtil ta' bniedem innoċenti. Imma hemm min jipprova jiġġustifikah l-abort. U min jgħid li huwa xi ħaġa bżonjuża u xi ħaġa neċessarja u xi ħaġa tajba. U dawn l-argumenti se tibdew tisimgħuhom minn xahrejn oħra l quddiem. Għaxaw minn irid li tinfetaħ id-diskussjoni fuq l-abort. Xarejn oħra nibdew nisimgħu argumenti bħal il-fetu mhux bniedem, mhux esseru uman. Ma tistax tqisu bħala persuna umana. Għalhekk tista' toqtlu. U l-mara għandha dritt li tagħżel, għandha dritt li tagħmel li trid b'ġisimha. Dawn huma fil-qosor żewġ argumenti bażiċi li jużaw biex jiġġustifikaw u jidaħlu l-abort. L-ewwel wieħed, il-fetu mhux esseru uman. Nikkwota minn leaflet sibta fuq l-internet hemm ħafna bħala, din waħda bħala rappreżentanta ta' oħrajn. Okay? A fetus is not yet a human being. It is nothing but a clump of cells with the potential to become a human being. It is alive, but it is also true of all the other cells in a woman's body. It has no life of its own. It is not yet a separate life from the life of a woman in whose uterus it is. It is no more an independent human being than any other organ or part of a woman's body. It is not a human being until it is born
and takes its first breath. Implikazzjoni ta' dik jekk mhux uman tista' toqtol it-tarbija sa l-aħħar mument qabel ma titwieled. Kif ħanwieġbu? L-ewwel argument huwa għalilna it is a clump of cells, ċappa ċelloli. X'diskrizzjoni hu ta' dak il-fetu tiftakruh l-istampa tiegħu? Li tajdu inti clump of cells, ċappa ċelloli. Istimmur l-Louvre u nara il-Mona Lisa u ngħidu iva tiċpisa żeba dik kulmi. Jew nara ajruplan, meravilja il-mekkanizmu li għandu, il-magni, il-computers li fih ix-shape tiegħu u ngħidu iva dak ċappa metal ta' kulmu. U tara dak it-tarbija bil-komplessità enormi li l-ebda computer, l-ebda ajruplan, l-ebda pittura tal-bniedem ma tibda tikkompara magħha u tgħidulha dik clump of cells hekk erba' ċelloli. Huwa veru li aħna li dik it-tarbija hija magħmula miċ-ċelloli. Huwa fatt fil-bioloġija li nafuh, le? Imma skużi, dik hija clump of cells u inti x'inti? Mhux m'intix ukoll clump of cells. Inti ċappa cells ikbar, dak id-differenza kollha. Dak ftit u ħafna. Imma fl-aħħar mill-aħħar kif kolli narak taħt mikroskopju, nara l-tessuti tiegħek taħt mikroskopju, dak kull ma inti ċelloli. Mela jekk inti qed tgħid li tista' toqtol dik it-tarbija xi ċelloli, allura bl-istess argument jien noqtol lilek għax inti wkoll ċelloli. Ir-raġuni vera għalfejn noqtlu għat-tarbija xi żgħira tikkab ma titirx moħbija fl-utru u tista' tagħmilha ġo klinika fejn ħadd ma qed jarak li qed tagħmel dak l-qtil. Għalhekk noqtlu għal it-tarbija għax ma titkellimx, għax ma tipprotestax, għax mhix kapaċi tqum u tgħidlek le u tiddefendi lilha nnifisha, għalhekk toqtol għat-tarbija. Għax inti jikbar u jiżgħar, għax inti b'saħħtek u jidgħajfa. U dik taf ngħidula dik il-liġi tal-ġungla li min jiflaħ iħawwel. Għax in b'saħħti aktar minnek inkissrek u noqtlok. Innota kif anke l-ħsieb tal-bniedem jitgħawweġ. Meta ħares lejn dik it-tarbija il-clump of cells u neħħija minn hemm. Iġbidha bl-aspirator, tfaħħa ġo container warrieħ fis-sink. Tieni raġuni li jgħidulek it is part of the woman's body. Vera jew mhux vera li it-tarbija hija parti mill-ġisem tal-om. Huwa veru, it-tarbija qiegħda ġo l-om. Ma mhix parti minnha. Jekk nidħol ġo karozza, jiena nsir parti mill-karozza. U kolli problema toħodni għand mekkanik. Hija ġo fiha, ma mhix parti minna, integrali minna. Immaġina, Mirjam, ħaniħu lilek bħal eżempju, li jsir delitt u inti tkun is-suspett ewlieni u tellawk il-qorti. Fuq fejn isir fejn kien sar il-til, jelevaw ix-xar biex minnu jaraw id-DNA tal-qattil, jaraw il-fingerprints, jieħdu ftit ċelloli tad-dem biex jaraw il-blood group u minnu jkunu wkoll jistgħu jafu jekk it-tarbija jekk il-persuna kienet raġel jew mara u tlajna l-qorti. U jitla' jixed l-espert forensiku li jagħmel dawn it-testijiet u jgħid sur imħallef aħna minn fuq il-post ġbarna l-kampjuni u għamilna t-testijiet. U ċekkjajna DNA, għal-blood group, assess u għanna r-riżultat. U inti sejrek għalbek tħabba tejħa naraw jekk jaqblux jew ma jaqblux. Id-DNA jaqbel? Le ma jaqbilx. Is-sess x'inhu? Kien raġel. U s'issa Mirjam qiegħda għall-erwieħ. Il-blood group A positive, O negative ukoll.
Il-fingerprints jaqblu totalment differenti. U Miriam tqum tgħid, ejja, lista. U l-maġistrat jgħid, ok, sentenza, Miriam nistabet ħatja li hi kienet il-qattila f'dan iċ-ċirkostanzi. U ti tgħid, oj, xejn ma jaqbel. U qed tgħid li parti li kienet l-istess persuna. Mela din it-tarbija li hemm ġol-ġuf tal-om għandha DNA differenti, għandha blood group differenti, tista' tkun boy. U l-om hija naturalment girl. Fingerprints differenti, għandha kollox differenti u l-konklużjoni hi li hija parti mill-ġisem tagħha. Ej, fejn marret ir-raġuni? L-abjad qegħdin ngħidulu iswed. Qegħdin nargumentaw kontra kull raġuni, kontra kull evidenza ta' xjenza. Le, it-tarbija hija individwu distinta mill-om. Hija tarbija li għandha l-ħajja tagħha, għandha l-ġenetika tagħha, għandha l-organi tagħha, għandha qalb għali, għandha ċirkolazzjoni għali, għandha fwied tagħha, għandha pulmun, għandha moħħ għalija. U ħatibqa' tgħid li hija l-istess li hija parti mill-ġisem tal-om. Huwa veru illi dik it-tarbija hija dipendenti fuq omma. Kompletament dipendenti fuq omma. Għall-ossiġnu biex omma toħdilha l-carbon dioxide u tnatfilha demma mis-CO2. Biex tagħtiha nutriment, biex natfilha d-demm. Dan kollox isir permezz tal-plasenta u dik il-laqda li hemm bejn il-plasenta u l-utru. U l-kurdun li iva l-om hija indispensabbli biex dik it-tarbija tibqa' ħajja u tibqa' tiżviluppa. Hija dipendenti totalment fuqha. Allura l-argument m'għandux ikun mela għax hija dipendenti fuq l-om, allura jien noqtolha. Anzi bil-kontra, għax hija dipendenti fuqi, għandi nħarisha, għandi nożża, għandi nħobba, għandi nagħmel minn kollox biex nibqa' nissapporti għal l-ħajja tagħha. Mhux noqtolha. U x'taħsbu intom biex inti twieled it-tarbija tgħidlek ħaj, grazzi mamma talli tajtni l-ħajja intlaqt lema x'in issa indipendenti minnek. Eħa, wara 5 minuti jekk ma tixu ħsieba dik it-tarbija tkun diġà hypothermic, tkun diġà kisħa silġa. Wara sija tkun diġà hypoglycemic, it-zokkor tagħha jkun waqaf livell baxx. Wara 24 sija jekk ma tixu ħsieba dik it-tarbija tkun mejta. Allura wara twelid it-tarbija tibqa' dipendenti fuq il-ġenituri għal inqas fuq adult ieħor. Allura b'dak l-argument x'ngħidu għax it-tarbija dipendenti fuqna nħabtuha ma' ħajja u ħalluha fl-art sakemm tmut. Imma l-argument mhux banali ta' ma' illoġiku huwa twistis huwa mawweġ. Għaliex it-tarbija hija dipendenti fuq omma dik ma tagħtinix ġustifikazzjoni biex noqtluha, anzi għandna obbligu ikbar lil dik it-tarbija iżjed nagħtuha s-sapport, nagħtuha il-protezzjoni u nżommuha fuq iċ-ċlidejn. Il-mara għandha dritt tagħżel. Dan huwa l-argument minn artiklu tal-website tal-BBC sempliċi ħafna. Every human being has the right to their own body. Every human being has the right to own their own body. A fetus is part of the woman's body, a vagina. Therefore, the woman has the right to abort a fetus they are carrying. Saqsikom inti, are you carrying your heart? Are you carrying your liver? Are you carrying your lungs? Are you carrying your mind? No. You are not carrying them. They are integral part of you. Vera? Part integrali minkom. You don't carry your organs. They are part of you. They make you what you are. Imma anke l-istess argument donnu ċedi fil-li għalina li huwa part of the woman's body. U f'daqqa waħda jgħidilna li le fil-ferdra il-fetu edha ġorru ġo fiha. Li fetu huwa parti mill-ġisem tal-om diġà nafu li mhix. Li kull bniedem għandu dritt jagħmel li jrid b'ġismu. Iva u le. Sa ċertu punt, ħbib tiegħi. Tajdiru timpejjeb. Naf li jagħmlu ħsara u jagħmlu lung cancer
u jagħmlu lek chronic lung disease u jżidulek ir-riskju ta' heart attack u ta' riskju ta' cancer fil-bladder u ħafna cancers oħra u naf. Jien nagħmel li rrid, krid impejjeb, ħampejjeb. Pejjeb. Imma s-soċjetà, il-gvern, tagħmel limitu. X'tagħmel b'ġismek u x'tagħmel dak is-sigarett. Jekk qiegħed id-dar tiegħek pejjeb. Imma min tista' tpejjeb ġo skola, min tista' tpejjeb ġo sptar, min tista' tpejjeb ġo ristorant u sewwa jagħmel il-gvern jagħmel limitu fuq id-drittijiet tiegħek. Għaliex id-drittijiet tiegħek, ħabib, jispiċċaw fejn jibdew id-drittijiet tiegħi u jekk inti trid teqret saħtek għamel int. Imma missa nħallik imbagħad teqret tiegħi wkoll. Jekk trid issuq b'mod eċċessiv u bla ebda kontroll, mur għaddi minn tal-barrani b'67.5 km/h, ta' x'tagħmel? Naf ta' xi ġifej ċitazzjoni daqshekk id-dar. Għax jekk jiena rrid insuq mod ħażin u npoġġi ħajti f'periklu, m'għandi ebda dritt imma npoġġi l-ħajja ta' ħaddieħor fil-periklu. Mela l-ħajja tal-om jew id-drittijiet tal-om jieqfu fejn jibdew id-drittijiet tat-tarbija li qiegħda ġġorr. L-om għandha ħafna drittijiet, it-tarbija għandha l-istess drittijiet. L-om għandha dritt tal-ħajja, it-tarbija għandha dritt tal-ħajja. Emily Letts hija mara ta' 25 sena, hija abortion counselor l-Amerika u din inqabdet ila. Ovvjament l-ewwel ħaġa li ġie f'moħħha kien li tagħmel abort. Tajjeb. U qalet idea brillanti. Nieħu l-opportunità biex nagħmel film ta' kollox, biex imbagħad impoġġeh fil-YouTube, biex imbagħad ngħid lin-nisa tad-dinja kollha li m'hemm xejn kbir li tagħmel abort, ma intix ħadd tħossok ħażina u m'intix ħadd tħossok li inti. U din hekk għamlet u l-video tagħha kif jgħidu llum went viral, kulħadd jarah. F'parti minnhom tajtek. I don't feel like a bad person. I don't feel sad. I feel in awe of the fact that I can make a baby. I can make a life. I knew what I was doing, what I was going to do was right, because it was right for me and no one else. Toqtol it-tarbija fik u tajt min iħoss xejta. Minix inħossni bnied maħazi u minix inħossni mdejqa. U jien ngħidlek imma x'sar mill-kuxjenza tiegħek. Tajt li jinħossni gburija, li inkapaċi nagħmel tarbija. Proset. U toqtola. Ngħidlek x'jibqa' mir-raġuni tiegħek. U dan huwa il-mod kif il-bniedem mingħajr Alla jispiċċa, mingħajr kuxjenza u mingħajr raġuni. U dan huwa l-mod kif ħafna nisa mill-medja, mill-propaganda feminista, ġabuhom jaħsbu li huma għandhom kull dritt jagħmlu li jridu, iva kridu jagħmlu abort, u qed jgħidulhom m'għandkomx bżonn tħossukom guilty, m'għandkomx bżonn tħossukom mdejqin għax tagħmlu hekk. Anzi għandkom tkunu kburin li inti għamiltu xi ħaġa tajba għax għamiltu xi ħaġa għażla li hija tajba għalikom u għal ħadd iktar. U ħadd iktar jinkludi it-tarbija. Meta jekk hemm xi ħaġa għażiża, xi ħaġa sabiħa fil-umanità, xi ħaġa prezzjuża hija l-għoża l-imħabba splendida ta' għat-tarbija tagħha. M'hawn xejn isbaħ, m'hawn xejn aktar pur, m'hawn xejn isbaħ, m'hawn xejn aktar ifuq, m'hawn xejn aktar hekk li toż li tħobb lil tarbija qabel ma titwieled meta tħaddana l-ewwel darba meta trobbija. Jett is-soċjetà moderna l-istess emozzjoni tant sabiħa materna qiegħda tirriduċija u qiegħda taqlibha u tgħidlek le insa inti għandek dritt tagħmel li trid u jekk toqtol it-tarbija oqtol it-tarbija u tħossok xejn ħażin. Ħanuri 4 stampi oħra minn Mari Ħares ma jħares.
Dawk huma l-idejn ta' tarbija abortita. U dak it-tifel jew tifla qatt huma ħajħadnu u janqu lil mama u lil papa tagħhom. Dik hija s-sieq ta' tifel li qatt ma ħajilbes żarbun tan-Nike u qatt ma ħajixxuttja ballun tal-futbol. Dik hija tarbija li qatt ma tmur l-iskola, qatt ma taqbad labes bidejja u qatt ma titgħallem jew tikteb isimha. Għax omma ma rididix. Però mhux in-nisa kollha jaħsbuha bħal Emily Letts tara testimonjanzi waħda fuq oħra ta' nisa li għamlu abort u mbagħad wara jiġu f'tagħhom. U waħda minnhom hija din ġibta riċenti ta' tista' ssib kemm trid minnhom fuq l-internet. 19-year-old minn California u kitbet hekk. At the time it seemed like I was doing the right thing. But it was after that it really hit me. I think that I did it out of fear. Fear of what people would say, or even what I would tell my parents. I was overwhelmed with fear and my own selfish thoughts that I forgot that I was dealing with a baby. Not just any baby, but my baby. The abortion itself was physically traumatizing, but nothing is quite as hurtful as the guilt I carry every day. In a way, I'm glad I didn't go through it totally alone, having my boyfriend by my side. He is just as hurt as I am, and it breaks my heart even more to see him cry over the loss of our child. I often wonder how long I will remain this heartbroken, and I wonder if I will ever be able to have another kid and look at them and not think about how terrible of a mother I am. They will never get to meet their older sibling, their brother or sister. If I could go back, I would find a way. I would do anything to have my baby in my arms. Sfortunatament, l-abort ma jagħtikx dak iċ-ċans. La darba qtilt dik il-ħajja ma tiġix lura. Ħansemmi dawn it-tliet każijiet diffiċli li tajjeb nittrattawhom semmejnihom fil-bidunet. Meta l-ħajja tal-om hija fil-periklu, meta t-tarbija hija riżultat ta' stupru, meta tarbija tkun ġejja b'diżabilità. Meta l-ħajja tal-om hija fil-periklu, naħseb każ tipiku meta jkollok ectopic pregnancy. Però fl-istam ta' hemmhekk feqturu bil-maus, dan huwa il-post flutru sewwa ġol-wumb fejn is-soltu l-embryo jibda jiżviluppa. Jaqbad mal-endometrium hawn li jagħtih in-nutrimenti kollha li għandu bżonn u l-utru huwa muskolu kbir b'saħħtu li kapaċi jinfetaħ u jikber biex jakkomoda l-baby li qiegħda tikber u mbagħad eventwalment iweldu. Dak huwa l-mod naturali kif is-soltu jsir. Però kultant il-fertilizzazzjoni ssir hawnhekk u dik il-blastocyst, dak l-ewwel ċelloli ma jilħqux jinżlu bil-mod il-mod s-soltu ddum qisha ġimgħa 5 ġimgħa fil-utru. Ma jeħel hemmhekk u jibda jiżviluppa hemmhekk. Issa l-fallopian tube dan it-tubur mhux intis, ma mhux maħsubx biex iżomm tqala. Ovvjament wara ftit jibda jkun hemm il-bleeding, jibda jkun hemm id-demm, ovvjament tarbija żgur. Bla ebda eċċezzjoni dik it-tarbija ma tistax tgħix. Dik it-tarbija se tmut. Dak il-fetu ħajmut żgur. U miegħu minħabba li jkun hemm l-emorraġija interna, il-ħajja tal-mara wkoll tkun fil-periklu. U f'dak il-każ meta nindunaw bih trid issir operazzjoni biex jitneħħa l-fallopian tube, ovvjament bil-fetu jekk ikun għadu ħaj ukoll ikollu jitneħħa. Huwa ġustifikat li nagħmlu hekk bla dubju. Intervent bħal dan isir biex isalva l-ħajja tal-om huwa differenti minn abort. Għaliex huwa differenti? Żewġ raġunijiet l-ewwel waħda. Lan ta' dan l-intervent huwa li tiġi salvata l-om. Qed tagħmel xi ħaġa biex issalva ħajja, le? It-tarbija se tmut. Anke jekk ma tagħmel xejn u anke jekk tagħmel. Irrispettivament minn x'ħat tagħmel inti, it-tarbija ħad tmut xorta.
Min inti qed tagħmel intervent u fih salvajt ħajja tagħhom, żgur etikament huwa ġustifikabbli. Ara f'abort. Abort lan hu li tiġi maqtula t-tarbija. Tarbija li jekk tħallija weħida ħatibqa' tiżviluppa u ħatitwieled. Mela wieħed għandek intenzjoni biex issalva ħajja tagħhom u t-tarbija ħatmut tagħmel x'tagħmel ħatmut xorta waħda. Fil-waqt li fl-abort m'għandek ebda periklu għal ħajja tal-om u m'għandek it-tarbija b'saħħitha u inti l-intenzjoni tiegħek li teħles minnha. Dawn l-affarijiet isiru mhux ta' spiss imma regolarment. Anke f'Malta ectopic pregnancy hija waħda minn dawk l-emerġenzi illi nagħmlu biex insalvaw il-ħajja tagħhom. Jekk tgħidli x'abort jew le, kelma differenti hija kwistjoni oħra. Jien personalment ma naħsibx li għandna nsejħu din il-proċedura bħala abort. Għax l-intenzjoni hija totalment differenti. X'ingħidu għal tqala li tirriżulta minn stupru li ġufni jaqbad tfajla kontra l-volontà tagħha jagħmel relazzjoni magħha u tinqabad ilha. Affarijiet li jiġru mhux ta' spiss thank God ma ġieli jiġru. Verament iridu nimmaġinaw l-om din it-tfajla minn xi tkun għaddejja. Anke l-istess violenza fuqha hija xokkanti u issa tinsab tqila b'tarbija ta' raġel li astafu minn ħadam jew raġel li violenta. Hawnhekk ikolli rajt għandi simpatija kbira ma' dik it-tfajla. U l-abort jidher bħala soluzzjoni faċli. Imma naħsibx li huwa soluzzjoni ta' għax eventwalment dik il-mara trid tgħid jien kelli tarbija ġo fija. U hija tarbija tiegħi wkoll. Ma jqtilta. Ngħid li ma tistax trabbija x'għadha żgħira, x'għadha għax raġuni jew oħra. Ngħid mhux aħjar tħalli dik it-tarbija titwielet u tagħtiha għal xi ħadd tal-adozzjoni. Hawn eluf ta' nies li jridu jadottaw tfal. Dawn kun jistgħu jagħtu għal imħabba, they raise her up, they bring her up. Vera titgħaddi 9 xhur ta' tqala, titgħaddi mill-proċess tal-ħlas. Xejn mhu faċli. Żgur mhux faċli tagħtiha l-adozzjoni. Imma l-inqas tagħtiha ċans tgħix. U tkomplix iżżid mal-ferita li għandek ferita oħra li inti tkun qtilt tarbija oħra. Din l-istorja kollha hemm persuna li huwa ħati, l-istupratur, ir-raġel u ħati. Imma tarbija blaħtija. X'inhu mela noqtol it-tarbija li blaħtija għal krimini ta' xi ħadd ieħor? Dik hija ġustizzja. Le laqqas f'dan iċ-ċirkustanza diffiċli l-abort mhux ġustifikat. X'ingħidu għal tfal li jkunu ġejjin b'diżabilità? Waqt it-tqala jsiru ultrasound, jsiru blood tests. U kapaċi nindunaw, mhux dejjem tagħma, kultant nindunaw li għandek tifel li ħajkollu Down syndrome pereżempju, jew spina bifida, jew anenkefali li jkollhom il-moħħ mhux qed jiżviluppa. Uħud minnhom nafu li kif jitwiedu wara ftit imutu bħala anenkefali, oħrajn jgħixu bħal Down syndrome spina bifida. Innaf ħafna tfal li għandhom Down syndrome spina bifida li għaddejjin bil-ħajja tagħhom bid-diffikultajiet kollha li jġib magħhom dawn il-kondizzjonijiet, imma għaddejjin bil-ħajja tagħhom. Immaġina dan x'isir normalment fl-Ewropa u fl-Amerika. Mara tqila għandha madwar 20 ġimgħa u jsir ultrasound. Bl-iskop, mhux ultrasound, isir amniotic fluid sampling, jieħdu kampjun żgħir mill-likwidu li jkun hemm madwar it-tarbija u jaħduh il-laboratorju. Jiċċekkjaw jekk hemmx Down syndrome, jekk hemm spina bifida. Bl-iskop wieħed illi jekk isibu li t-tarbija ġejja b'diżabilità jagħmlu abort lit-tarbija, joqtlu lit-tarbija. Nista' nimmaġina jien jew missier imorru l-klinika biex jagħmlu dan it-test biex imbagħad jgħidlulek tistenna r-riżultat, jgħidlek ħajġi kollox sew.
mela nibda nħobbok. Le, mhux ġej kollu sew. Jiena notlok. Xi mħabba hi? Aħna nitkellmu fuq mħabba bla kundizzjoni. Ma' xulxin, aħseb wara ma' uliedek. Lil uliedna nħobbuhom għax huma uliedna. Minkejja l-problemi tagħhom. Minkejja li jwaqqgħulek l-ilma u t-tazza meta tkun ġo r-restorant. Minkejja li jagħmlu xenati meta suppost mhumiex qegħdin jagħmlu xenati. Minkejja l-problemi ta' mart li għandhom. Minkejja li l-iżvilupp tagħhom mhux komplet. U mhux sħiħ u mhux perfett. Nħobbhom ma huma wliedi. Full stop. U mhix skuża li tajt li int qed tagħmel din id-deċiżjoni fl-aħjar interess tal-ħajja tat-tarbija tiegħek. Għax ma tridix tbati, għax ma tridix ikollha l-konsegwenzi li jkollhom tfal Down syndrome. Sib tifel Down syndrome ta' 10 snin, ta' 15 sena u għajdu sieħbi tixtieq tmut u tara x'jgħidlek. Fost it-tfal kollha dawn it-tfal għandhom ġwad vif ħafna aktar milli għandna aħna li jħobbu l-ħajja minkejja l-problemi kollha tagħhom u inti fl-aħjar interess tiegħu toqtlu. Le, tarbija b'diżabilità m'għandix bżonn is-sikkina tal-abort, għandha bżonn aktar paċenzja, aktar sakrifiċċji, aktar imħabba mill-ġenituri tagħha. Il-qagħda f'Malta legalment aħna wieħed miftit pajjiżi li l-abort huwa illegali fiċ-ċirkostanzi kollha, xi ħaġa li ngħidha ċerta kburija, jalla nibqgħu hekk. Ovvjament ma jfissirx li Malta ma jsirx abort. ċertament nafu li ħafna tfajliet jew nisa li nqabdu tqal imorru barra minn Malta sqallija għal Londra u jagħmlu abort hemmhekk. Però ovvjament hemmhekk għamilt il-mistoqsija se jidħol abort f'pajjiżna ma nafx intom kif taħsbu. Imma hija ħaġa naf illi is-soċjetà Maltija qiegħda ssir iktar u iktar sekolarizzata. Alla hija tiġi imwarrab mill-ħajja, mill-mentalità, mill-kultura ta' pajjiżna. Vera jew le? Rajna dal-aħħar ftit snin bidliet sħaħ, divorzju, gay marriages, dan l-affarijiet kollha daħlu għalfejn. Għaliex m'hemmx biża' ta' Alla. Għax Alla twarrab. Assirna egoċentristiċi, naħseb fija u fija biss. It is right because it's right for me and for nobody else, kif qalet Emily Letts. U x'importani xtajt il-liġi tal-Alla, u x'importani xtajt il-Bibja, u x'importani xtajt il-kuxjenza, u x'importani xtajt ir-raġuni. U l-bniedem jaqa' fuq dan il-livell baxx ta' eżistenza jsir għar minn annimal. Għar minn annimal. U aktar mill-li ninkwieta jekk jidħolx il-liġi tal-abort f'Malta, inkwetani huwa dan l-attitudni fejn Alla qiegħed jitwarrab u miegħu il-valuri Kristjani kollha. Għax il-valuri Kristjani huma mibnija fuq Alla. Neħħi lil Alla mill-kuxjenza tiegħek u l-valuri Kristjani jaqgħu kollha fl-art. Dak li qegħdin naraw isir f'pajjiżna u nisperaw illi ma nibqgħux naraw. Aħna favur il-ħajja, pro-life. Pro-life. X'għandha tkun l-attitudni tagħna? L-ewwel nett lejn nisa li nqabdu tqal qabel iż-żwieġ, mhux li niġġudikawhom, imma li nuruhom kompassjoni ta' ġenwina u li ngħinuhom fejn nistgħu ngħinuhom. Minn hawnhekk nixtieq insellem kollega tiegħi tabiba Dr. Kerin Vincenti li taħdem fil-Gift of Life ta' Malta u toffri support lin-nisa li nqabdu tqal. Kieku Kerin tajli skużi mhix waħdi hemm ħafna nies oħrajn thank God għalihom jalla jkomplu b'dan ix-xogħol tajjeb li jagħtu tama lil om li tinqabad ilha u jgħinuha biex iżżomm it-tarbija u twellet it-tarbija. X'għandha tkun l-attitudni tagħna lejn nisa
illi jagħmlu abort jew xi darba għamlu abort, jew jekk inti missieru ent lil xi ħadd, jekk inti raġel u ħajjart li xi ħadd biex jagħmel l-abort jew b'xi mod jew ieħor int min int tajt għajnuna u ħeġġeġt lil xi ħadd biex jagħmel abort, x'għandha tkun ir-risposta tagħna lejhom? Għandna biss nofrulhom l-Evanġelju u l-maħfra u t-tama li jagħti Ġesu Kristu lil midinbin kollha, mhumiex midinbin akbar minna, huma midinbin bħalna u huma wkoll għandhom bżonn il-kompassjoni, il-maħfra u l-ħajja li Kristu biss jista' jagħtihom. Għandna niddefendu il-ħajja mill-bidu tagħha, mill-konċepiment sa tmiem tagħha, il-mewt naturali. Għandna nitolbu għas-soċjetà tagħna, nitolbu biex ikun hawn stejjien spiritwali f'pajjiżna. Għandna nitolbu għal mexxejjas politiċi tagħna għax id-deċiżjoni jekk jidħolx l-abort fl-aħħar mill-aħħar huma jridu joħduha. U għandna b'kull mod nitkellmu, ma nibżawx niftħu ħalqna u niddefendu il-prinċipji, il-valuri insara li huma tant eżiż, mhux biss għalina l-insara imma għas-soċjetà kollha. Fl-aħħar mill-aħħar għandna nqisu lil kull bniedem u minnu bħala wieħed maħluq fuq xbieqa Alla u nqisuh b'rispett u b'imħabba. Insa il-kulur tal-ġilda ta' wiċċu. Insa jekkux kbir, jekkux żgħir, jekkux Malti, jekkux klandestin. Insa jekkux sinjur jew fqir, jekk għandux intelligenza kbira jew m'għandux. U minnu dak huwa maħluq fuq ix-xbieqa ta' Alla. Insa jekkux wieħed ferriħ jew wieħed antipatku, insa jekkux wieħed illi jifferħek jew wieħed illi jirritak. U minnu tgħallem, irrispetta u ħobb lil dak il-bniedem. U minnu nerġa' ngħid jekkux evanġeliku, jekkux kattoliku, jekkux musulman, jekkux atew, jekkux hindu, jekk ma jemmenx bil-qarabali, u minnu maħluq fi xbija Alla. Jien ħanħobbu, jien ħan irrispettaħ, għax dak huwa l-mod kif jiena bħala Kristjan inħobb lil Alla li ħalaqni. U b'dan ngħidu b'mod partikolari għal dawk il-bnedmin li huma l-iżgħar, l-iktar dgħajfa, l-iktar dipendenti. Naturalment, qed ngħid għat-tarbija qabel it-twelid. Nitolbu.